Alex Borg li qed jittama li f'Settembru li ġej isir kamp nazzjonalista u Salvu Mallia, l-eks kandidat nazzjonalista fi żmien Simon Busuttil u magħruf għal pożizzjonijiet estremi tiegħu kontra l-Partit Laburista qed jaqblu li l-Partit Nazzjonalista huwa Lemini. Din id-diskussjoni dwar x'jirrappreżenta l-Partit Nazzjonalista ilha snin għaddejja fih dan il-Partit u dwarha m'hemm ebda qbil imma biss konfużjoni. Ftit tal-ġimgħat ilu Alex Borg qal li qalbu fuq ix-xelluk moħħu fuq il-Lemin u li jpoġġi fiċ-ċentru. Ftit tal-jiem wara reġa' bidel pożizzjoni tiegħu qal li hu ċentru Lemin. Ftit tal-ġimgħat ilu wkoll l-eks segretarju ġenerali Nazzjonalista Clyde Pawley qal li l-Partit Nazzjonalista m'għandux iwarrab iċ-ċentru Lemin. Minnaħa l-oħra l-eks viċi kamp Nazzjonalista Mario De Marco saħaq li l-Partit Nazzjonalista dejjem kien taċ-ċentru xelluk. Issa kiteb Salvu Mallia fuq Facebook u qal li l-Partit Nazzjonalista huwa tal-Lemin.